Insellmilkom illum l-24 ta' Mejju. Nilqakom għal Quddisa u Rożarju mexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Illum nitolbu b'mod speċjali għal dawk il-professjonisti li jinsabu fuq quddiem fil-ġlieda kontra l-virus COVID-19, fosthom dawk li ta' kuljum qed jagħmlu mijiet ta' testijiet f'diversi ċentri f'Malta u Għawdex. Nitolbu biex il-mulej ħares lilhom u lill-leżiż tagħhom, u biex aħna baqa' l-kbir inkomplu nieħdu l-prekawzjonijiet kollha meħtieġa biex ngħinu u mhux infixklu lil min qiegħed ipoġġi fuq quddiem is-saħħa tal-poplu tagħna. Fl-isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Ħutiej u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-Qudiesa. Inti t-triq li twassalna int il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Għatina mulej li kif taħt il-velu tal-misteru qegħdin nagħmlu bil-ferħ it-tifkira solenni tal-qawmien ta' ibnek għall-ħajja, hekk ukoll fit-tieni miġġa tiegħu ikun jistħoqilna lena mal-qaddisin tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu żidna li Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien dawk li marru ma' Pawlu waslu sa Ateni. Imbagħad reġgħu lura bl-ordni għal Sila u Timotju biex imorru ħdeh mill-aktar fis. Imbagħad Pawlu wieqaf nofs l-Areopagu qabad jitkellem. Irġiel ta' Ateni, qiegħed nara li intom f'kollox nies mill-aktar reliġjużi. Jiena għaddej u nħares lejn ix-xbjat qaddisa tal-qima tagħkom, sibtu koll altar din il-kitba fuqu, lill-Alla mhux magħruf. Għalhekk dak li intom tqimuh bla ma tarfuh, inħabbarulkom jien. Alla li jagħmel id-dinja u kull ma fiha, u li hu s-sit is-sema u l-ard, ma joqgħodx f'tempji maħdumin bl-idejn. Anqas ma jqimuh b'offerti minn idejn il-bnedmin, bħalli kieku kienet tonqsu xi ħaġa, u li jagħti lil kulħadd il-ħajja, in-nifs u kollox. Minn bniedem wieħed għamel il-ġens kollu tal-bnedmin biex jagħmlu fuq wiċċ l-art kollha. U qasmilhom bil-qies iż-żminijiet u t-truf tal-art fejn għadhom jagħmlu. U dan għamlu biex huma jfittxu lil Alla u forsi jħossuh b'idejhom u jsibuh. U tassew, u mhuwiex il-bogħod minn kull wieħed minna. Aħna fih ngħixu, nitħarku u aħna, u kif qalu xi wħud mill-poeti tagħkom, aħna tassew nisel tiegħu. Mela la darba aħna n-nisel ta' Alla m'għandniex naħsbu li hu jixbaħ lid-deheb jew lill-fidda jew lill-ħaġar. Qisu xbiegħa ġejja minn senat u moħħ il-bniedem. Alla għala għajnejh sakemm il-bnedmin kienu għadhom ma jafuhx. Issa għarrafhom li kulħadd għandu jindem u fejn hu. Għax hu jażel jum li fih għandu jagħmel ħaq ġust mid-dinja permezz ta' bniedem li ħatru hu. U ta' dan kollu ta' prova quddiem kulħadd billi lilu qajmu mill-imwiet. Malli semgħu kliemu fuq il-qawmien mill-imwiet, xi wħud minnhom dew jitqu, iżda oħrajn qalu, nerġu nisimgħu fuq dan darb'oħra. Hekk Pawlu ħareġ minn ġo nofshom, imma xi wħud issieħbu miegħu emnu. Fost dawn kien hemm ukoll Dionisju
l-Areopagita u waħda mara jisimha Damari u oħrajn magħhom. Wara dan Pawlu ħalla Ateni u mar Korintu. Il-kelma tal-mulej. Ħajr lil Alla. Alleluja, alleluja, alleluja. Faħru l-mulej mis-smewiet, faħruh fl-ola smewiet, faħruh anġli tiegħu kollha, faħruh eżerċti tiegħu kollha. Flimkien, alleluja, alleluja, alleluja. Is-slaten tal-art u l-ġnus kollha, il-kbarat u l-imħalfin kollha tal-art, iż-żgħażagħ u xbejbiet ukoll, ix-xjuħ flimkien mat-tfal, ħajfaħru isem il-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Għax ismu waħdu l-għoli, sebħu l-fuq mill-art u s-sema, u għalla l-qawwa tal-poplu tiegħu, dan hu t-tifħir għal-ħbiebu kollha, qalu li Iżrael il-poplu għażiż tiegħu. Alleluja, alleluja, alleluja. Jien nitlob lill-Missier u hu jagħtikom difensur ieħor biex jibqa' magħkom għal dejjem. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: baqali ħafna ħwejjeġ x'ngħidilkom, imma issa ma tifilħux għalihom. Meta jiġi hu l-Ispirtu tal-Verità, iwassalkom għall-verità kollha. Għaliex hu ma jgħid xejn minn tiegħu, imma jgħid dak li jisma' u jħabbrilkom il-ġejjieni. U jagħtini glorja għaliex jieħu minn dak li hu tiegħi u jħabbru lilkom. Dak kollu li għandu l-Missier huwa tiegħi, għalhekk għedt li jieħu minn dak li hu tiegħi u jħabbru lilkom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Baqali ħafna ħwejjeġ xi ngħidilkom. Tal-kliem qalu Ġesu meta kien qed jagħmel l-itwal diskors li nsibu fl-Evanġelji. Fl-Evanġelju ta' San Ġwan fl-ħarċena, meta kien diġà qal ħafna lill-Apostli u kien baqalu x'jgħid u jgħidilhom baqali ħafna ħwejjeġ ngħidilkom imma issa ma tifilux għalihom. Imbagħad jgħidilhom meta jiġi l-Ispirtu Santu se jmexxikom hu fit-triq tal-verità. Dan hu l-Ispirtu tal-Verità illi jmexxikom fit-triq tajba. U l-Apostli kellhom jaraw kemm dan kien veru iktar il-qudiem mal-inżul tal-Ispirtu Santu meta hu tom il-qawwa biex joħorġu ħajħabbru lil Ġesu ħaj u biex jagħmlu dan qalb esperjenzi differenti f'postijiet differenti. Dal-kliem jixed kemm hu veru San Pawl illi iltaqa' ma' Ġesu ħaj u li imlieħ bl-entużjażmu ħalli jxandar l-Evanġelju f'tant postijiet. Kien propju dan l-Ispirtu Santu li wieħed Ġesu li lil San Pawl għamlu missjonarju. Imur minn post tal-ieħor iħabbar lil Ġesu li huwa ħaj u fejn jalqulu l-bieb jgħaddi għal post ieħor. U b'dal mod li xterdet il-kelma ta' Alla. U hawnhekk fl-ewwel qari nsibuh Ateni meta hemmhekk ukoll beda jara kif se jħabbar
din l-aħbar it-tajba li Ġesu ħaj. Jgħid il-ktieb tal-Atti tal-Apostli li meta kien Ateni beda jinkett fih innifsu jara tant idoli. U meta stidnuh biex imur l-Areopagu, il-post fejn kien jiltaqa' l-kunsill din-nies importanti u jkellimhom hemmhekk innota li kien hemm altar li l-Alla mhux magħruf. Dan fost ħafna idoli rridu jħallu spazju għal xi ħadd li ma kinux jafuh. U San Pawl jitlaq minn hemm minn dan l-Alla mhux magħruf biex jgħinhom wassalhom għand Ġesu li hu Alla li hu ħaj. Imma nota kif, u hawn naraw il-ħidma tal-Ispirtu Santu mhux biss taħ il-qawwa u l-kuraġġ ikellem il-dan nies li ma kienx jafu, imma taħ ukoll l-għajnuna biex isib il-mod kif. San Pawl jitlaq mill-esperjenza tagħhom. Japprezza, juri li japprezza ir-reliġjożità tagħhom. Jitkellem bil-lingwaġġ tagħhom, il-Griegi, u bil-mod il-mod iressaqhom lejn l-aħbar it-tajba Ġesu ħaj. L-Ispirtu taħ din il-qawwa imma anki taħ l-għajnuna biex isib il-mod kif. Mhux b'kundanna, ma bedix jikkundanna l-idoli li kellhom, ma billi qabad xi ħaġa mill-esperjenza tagħhom u ressaqha lejn Ġesu. Kellu suċċess bil-ħidma tiegħu. L-Atti tal-Apostli jgħid il-ktieb jgħid li kien hemm min ta' semmu jitkellem fuq il-qawmi mill-wied daħaq. Kien hemm min qal nerġgħu nisimgħu darb'oħra, speċi nipposponu d-deċiżjoni dwar dan li qed tgħid, imma kien hemm min issieħeb miegħu u għemlu. Is-suċċess ta' San Pawl ma kienx għax il-maġġoranza laqgħu il-kelma, imma xu xandar b'fedeltà l-aħbar it-tajba u żera żerrija hemmhekk li kellha mbagħad tagħti l-frott. Aħna wkoll irċevejna dan l-Ispirtu ta' Alla, l-Ispirtu tal-verità, u nitolbuh li lilna wkoll jagħtina l-grazzja biex fl-Areopagi, ġifieri fil-postijiet differenti ta' żmien għal kuntesti fejn inkunu differenti tal-ħajja, nistgħu inxandru l-aħbar it-tajba, nxandru lil Ġesu ħaj u nagħmlu dan kif urina San Pawl. Mhux b'kundanna, imma nagħmlu dan bid-dialogu billi nresqu lin-nies lejn Ġesu li huwa ħaj u li jagħti l-ħajja lil dawk li jimxu warah. Issa nresqu t-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kumulej mal-Knisja tiegħek wejna biex tkompli xxandar l-aħbar it-tajba bil-kuraġġ, bil-qawwa tiegħek u b'ħafna mħabba. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-morda kollha, għal dawk kollha rikoverati fl-isptarijiet biex inti tagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li qegħdin jagħtu servizz lill-morda, speċjalment il-professjonisti li qegħdin fuq quddiem fil-ġlieda kontra il-coronavirus. Nitolbu wkoll għal dawk kollha li qegħdin jagħtu ħidma essenzjali fis-soċjetà llum biex inti tgħinhom f'din il-ħidma tagħhom
ħalli jagħmluha komplu jagħmluha b'ġenerożità b'dedikazzjoni. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina l-koll biex nozzu il-ħajja u s-saħħa tagħna u tal-oħrajn u għalhekk nimxu mal-miżuri li hemm bżonn li nsegwu biex inħarsu tassew il-ħajja u s-saħħa ta' kulħadd. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem f'dawn il-ġranet speċjalment biex inti mulqej tilqaħħom fi ħdanek u tagħti l-faraġġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U li Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem taħt il-ħarsien tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek. Frott tal-ardu ċor il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li qegħdin nofrulek. Frott tad-dili għaw xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-roħ. Jirek Alla għaddejjem. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob lil Alla il-missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla b'dan is-sagrifiċċju qaddis li sejrin inġeddu interessaqtna lejk u tajtna sehem minn natura tiegħek Alla wieħed u loli. Għamel li permezz ta' ħajja tajba niksbu l-verità tiegħek li inti għarraftna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nizzu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie issagrifikat Kristu l-ħaruf tal-għid tagħna. U bl-offerta tal-ġisem tiegħu fis-sagrifiċċju veru tas-salib temm is-sagrifiċċji kollha ta' qabel. Waqt li ntelaq f'idejk għas-salvazzjoni tagħna sar għalina l-qassis, l-altar u l-ħaruf. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja l-bnedmin kollha jintlew bil-għena. L-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jiġġulek kienu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewtu l-art mimlija bi glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ogħla tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej intelajn ta' kull dusija. Għaddes għalhekk nitolbu tal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal:
ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, nħabbru n-nur tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-għawmin tiegħek, nistennew samma tiġi fi glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nafrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Mario, mi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha, li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk, Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Iw nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi santitatek, ikun li trid int kif fis-sema ikta fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlissina mid-deni. Eħlissina nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-nur. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltana għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu il-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf, u lej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Ġisem ta' Kristu ħares li ħata dejjem.
ngħidu flimkien it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Iqaf bit-tieba mal-poplu tiegħek mulej biex kif arraftu l-misteri tas-sema, hekk ukoll tbiedu mill-modi tiegħu timlih b'ħajja ġdida bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku il-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Alla tagħna isma' t-talb tagħna ejna u iqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem li jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna dak li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna, ħarisna min-nar tal-infern u ġenna l-irwieħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-glorja meta sina Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, taddaħanniex fit-tiġrib iżda ħlisna bid-denja. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lil Missir u lil Ibn u lil Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima Orina li inti omna għalik jisma tal-btana ta' kitwilet għalina li tikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minna tal-infern u l-ġenna l kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Konsidraw fit-tieni misteru ta' glorja meta sina Ġesu Kristu tela s-sema. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum maħfrilna dinubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħanix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-denja. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lil Missir u lil Ibn u lil Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima Orina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twiet għalina li tikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenna l-erwih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misterju tal-glorja meta sina Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dinubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħanix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-denja. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lil Missieru lil Liben u lill Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima Orina li inti omna li kisma talbtana dak it-twiet għalina li tikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera u kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misterju tal-glorja meta Sittna Marija ġiet imtella s-sema bir-Ruħu l-ġisem. Issirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semeda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dilubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lil Missieru lil Liben u lill Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima Orina li inti omna li kisma talbtana dak it-twiet għalina li tikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera l-irwieħ kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-glorja meta Sittna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità qaddisa u mollija fuq il-korri kollha tal-anġli. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semeda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dilubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mpiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mpiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mpiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mpiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mpiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mpiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mpiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mpiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mpiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lil Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twieta lina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik sultana taħnina ħajjaħlewa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. U ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif is-sema da fl-art. Ħobżnata kuljum għatina llum aħfrinna dunubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la daħanix fil-tiġrib iżda ħlistna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kif berkinti fost in-nisa mpiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lil Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawn ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistriħu fil-paċi. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eternalla. Enna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Enna lina. Spiritu qaddis Alla. Enna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Enna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Omm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om blateba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlob għalina.
bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midinbin, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minn l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rosarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. U Alla li rrit li ma tħabbira tal-anġlu li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġi Mqazza Marija, għatina nitolbuk linna li nisqaru Alla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost iqtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġerew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-santan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Parakletu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u makulata kunċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om. Imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli l-qaddisin kollha tiegħu.
naslu fit-tmiem il-ċelebrazzjoni tal-Quddisa u t-talba tar-Rużarju illi ser jiġu mtennija l-lejla fil-5:30 fuq TVM2 għal dawk illi ma setawx ikunu magħna filgħodu. Nistedinkom tkomplu issegwu il-mumenti ta' talb li qed jitwasslu lilkom ta' kuljum permezz ta' TVM2, tal-website knisja.mt u tal-YouTube channel tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Grazzi tal-attenzjoni, insellmilkom.